Il-Gvern skatta proċeduri permezz ta' ittra ġudizzjarja fil-prim awla tal-Qorti Ċivili fejn iddikjara l-pożizzjoni tiegħu fil-konfront tal-Konsorzju Midi li baqgħu wettaqx l-obbligi tiegħu skont il-kuntratt pubbliku tal-15 ta' Ġunju tas-sena 2000 li bih ġew konċessi lilu b'ċens għal 99 sena artijiet u binjiet f'Tinja Point f'Taslima u Manuel Island fil-Gżira. Fis-tqarrija it-tlieta wara nofsinhar il-Gvern għamilha ċara li l-Midi għandu jħallas il-penali dovuti minnu u li hu mhux biħsiebu jestendi t-terminu għat-tlestija tax-xogħlijiet jew jirrinunzja għal xi drittijiet skont il-kuntratt. Il-Gvern tenna li jqis li dan hu l-ewwel pass li jirrifletti l-impenn pubbliku li tal-Prim Ministru Robert Abela biex l-art ta' Manuel Island tingħata lura lill-poplu fl-interess u l-ġid tal-Maltin u l-Awċin. F'kummenti li tal-ġurnalisti it-tlieta filgħaxija il-Prim Ministru anke ħabbar li l-Gvern se jkun qed jiltaqa' mal-konsorzju. Ġurnata ffokat nistudja l-konċessjoni tal-Midi u d-dokumenti li hemm annessi magħha għada filgħodu għandna laqgħa importanti mal-konsorzju għall-ewwel darba fejn se nkunu qegħdin nitħattu triq il-qudiem biex dik il-gżira Manuel Island tinġib lura għall-poplu Awċi u Malti u jsir minnha park nazzjonali kif jixraq jien dejjem hemment li jixraq lill-poplu Awċi u Malti. Il-Prim Ministru kien anke ċar li jekk mhux se jintlaq ftehim il-Gvern ma jeskludix li jmexxi b'azzjoni ġudizzjarja. Għamilniha b'mod ċar ukoll illi jekk din il-kwistjoni mhux se jkun hemm soluzzjoni għaliha għalli hemm soluzzjoni waħda li Manuel Island tingħata lura lill-poplu Awċi u Malti, allura il-Gvern se jmexxi il quddiem b'azzjoni ġudizzjarja biex iħassar il-konċessjoni fit-totalità tagħha. Sa dan it-tant, il-bira f'kummenti lil ġurnalisti dwar l-istess suġġett, Dr. Abela qal l-ħolma tal-poplu tista' ssir hekk kif hemm sitwazzjoni ta' ksur ta' obbligi kontrattwali. Sa Marzu ta' 2026 l-iżvilupp irid ikun sostanzjalment komplu tiġifier il-kuntratt jgħidlek huwa 85% li nemmen li impossibbli li wieħed jista' jlestih. Sa dakinhar mhux nemmen huwa fiżikament impossibbli li wieħed jlestih. Għall il-pass li jmiss u li jkun hemm diskussjonijiet anke biex ikunu salvagwardjati l-interessi tax-shareholders. Naturalment issa jrid ikun hemm proċess ta' diskussjonijiet illi jara illi l-interess ukoll ta' 5,000 bondholder fil-maġġoranza assoluta tagħhom pensjonanti, 800 shareholder, ħafna minnhom pensjonanti wkoll ma jiġux preġudikati wkoll, però l-importanti huwa li jipprevali l-interess tal-poplu Awċi u Malti. U jien nemmen li l-interess tal-poplu Awċi u Malti mhuwiex hemmhekk li jittieħed bl-iżvilupp. Il-Prim Ministru eskluda mill-ġdid li l-Istat iħallas il-mijiet ta' miljuni ta' euro biex jikkumpensa għal ksur potenzjali tal-konċessjoni. Dr. Abela tenna li hu se jkun funnaħa ta' dak li jrid il-poplu Malti. Llum il-konsorzju wkoll irid jifhem illi il-komunità, il-poplu, mod ġenerali Awċi u Malti, ħaqqu illi hemmhekk ikollu spazju li fih jista' jirrilassa u jiena ċertament se nkun qed nagħmel il-battalja ta' dak il-poplu tagħna li jixtieq li hemmhekk ikollu pulmun aħdar u miftuħ. Intant fis-tqarrija tlieta filgħaxija l-konsorzju Midi ċaħdet l-allegazzjonijiet b'mod kategoriku u sostniet li m'hemm l-ebda bażi legali valida għar-revoka tal-konċessjoni jew l-impożizzjoni ta' penali. Il-konsorzju reġa' tenna l-pożizzjoni tiegħu li jibqa' impenjat li jsib soluzzjoni mal-Gvern biex jiġi implementat lan li Manuel Island issir park nazzjonali.